F'Diċembru tal-2012, il-Ministru Leo Brinkat dak iż-żmien kelli mal-ambjent tal-Partit Laburista kien diġà talab biex fil-kuntratt tal-Alberta jkun hemm it-trasparenza. Dan għax tul il-proċess tas-sejħa l-offerti kien hemm minn diġà bdiet torku għajnu li l-affarijiet ma kinux mexjin sew. Fil-Parlament Leo Brinkat kien diġà staqsa dwar il-feed-in tarif li llum jirriżulta li se tiswa lill-pajjiżna 16 miljun euro iktar mill-prezz tas-suq. Għal dan ma natax tweġibiet ċari. Saqsejt jekk is-sussidju ġifi l-feed-in tarif li nata kien se jkun più o meno l-istess bħalma kienet jingħata għal kumpaniji oħrajn. Jekk kien se jkun iktar vantaġġuż għal kumpanija tkun tkun il-kumpanija. U fil-fatt ir-riżulta li l-feed-in tarif is-sussidju kien differenti minn dak li kien jingħata lil ħadd ieħor. Dak iż-żmien Brinkat kien avviċinat minn diversi persuni. Fostom kumpaniji li applikaw għal dan it-tender u oħrajn li rtiraw l-applikazzjoni tagħhom għaliex kellhom indikazzjoni li kien hemm ħiel ta' min se jieħu tender. Indikazzjonijiet li rriżultaw li kienu minnhom. Mistoqsija oħra li wkoll ma twejbitx b'mod ċar kienet dwar il-prezz miftiem tal-pannelli fotovoltaiċi. Dak iż-żminijiet il-prezzijiet tal-pannelli solari fis-suq internazzjonali kien ħadd iżbita kbira ta' madwar 60-70% niftakar sew. U ħafna nies kienu avviċinaw nisaqsewni għadu l-isma imma il-prezzijiet illi bih ingħata jew se ingħata dan it-tender se jimxi fuq il-prezzijiet l-antiki qabel ma tbaxxew il-prezzijiet jew fuq il-prezzijiet wara li tbaxxew il-prezzijiet. Illum qed jirriżulta li kien il-Ministeru ta' George Pulicino permezz tas-segretarju permanenti tiegħu li jaċċetta l-ftejm ma' dan il-konsorzju. Dan minkejja li wara li ħarġet l-aħbar, George Pulicino prova jitfaħħa fuq ħadd ieħor.